Naħseb l-isbaħ xena mill-ħajja tagħna ta' kuljum li tista' tikkonkretizza, tista' tgħinna nifhmu l-Vanġelu llum hija x-xena tal-om u t-tarbija tagħha. Ħafna minnkom kellkom jew għandkom din l-esperjenza. L-om illi tipprova tara, tipprova taqta, tipprova tinduna x'inhu l-bżonn veru ta' dik it-tarbija biex taqdija. Għax li mħabba hekk titloba lil dik l-om. U tagħmlu b'mod spontanju u tagħmlu saħansitra akkost li ma torqodx, li ma tikolx, akkost tat-tbatija tagħha. Ġesu llum qiegħed jisfidana x'hija sfida, sfida għalija, sfida għalina kollha kemm aħna. Biex din l-immaġni, din l-imħabba, dan is-sens ta' qadej tal-om li tfittex il-bżonnijiet u tfittex li tissodisfa t-tarbija tagħha, nirrepetuha din l-immaġni fir-relazzjonijiet kollha tagħna. Għax bil-mod il-mod aktar ma nikbru, ir-relazzjonijiet minn relazzjonijiet ta' mħabba u ta' qadej faċli jinbidlu f'relazzjonijiet ta' kmand, ta' poter, ta' prepotenza, ta' ordnijiet, ta' obbligi u b'ħafna motivazzjonijiet. Ippruvaw irriflettu ftit fil-familja tagħna kemm ikun hemm dik li ngħidula l-ġlieda tal-poter. Kultant ma jkunx hemm fuq x'tiġġieled u meta tkun waħdek bi kwietek tgħid imma jien kemm jien moħħi qegħdin niġġieldu fuq dejn il-ħmerija. Għaliex għax il-ġlieda tkun fuq ta' min se tgħaddej. Konflitt ta' poter, ta' min se tgħaddi. Mhux għax ikun hemm big deal fuq x'tiġġieled, mhux għax ikun hemm xi ħaġa kbir, le, imma l-ġlieda tkun tgħaddix tiegħi jew tgħaddix tiegħek. Araw pereżempju fl-adolescenza, din il-ġlieda kemm tiħrax. Kemm tiħrax. Meta tifla jkollhom 13, 14, 15-il sena, għal kull kelma li jgħidu l-ġenituri, it-tifel adolescenti irid jgħid totalment bil-maqlub. Totalment bil-maqlub. Ġlieda ta' poter. U Ġesu illum fil-Vanġelu jistedinna lilna l-koll biex inħallu fil-ġemp dak li hu ħafna uman li niġġieldu għal poter, li niġġieldu li tgħaddi tagħna u nassumu nieħdu fuqna dak li hu iktar veru, dak li hu iktar oriġinali, dak li hu iktar divin, dak li hu iktar ta' Ġesu, naqdu lil xulxejn, inkunu għaddejja ta' xulxejn, kemm xi ħaġa sabiħa meta koppja se tiżżewweġ jew koppja miż-żewġa ikollha frasa skop wieħed, ħaġa waħda, jien li naqdi lilek, int li taqdi lili, kemm hi xi ħaġa sabiħa. Imma jien nista' naqdejk biex inħossni sew jien. Nista' nagħtik dak li trid int biex talaq ħalqek u ma tibqax tgħajjad. Nista' naqdejk biex int tarani sabiħ. Nista' naqdejk biex nigwadanja xi ħaġa jien. Il-qadi li fuq qiegħed ikellimna Ġesu u bħal qadi ta' dik l-om li t-tarbija tagħha. L-om lil dik it-tarbija anki jekk taf li trid tagħtiha l-mediċina u t-tarbija ma toġobiex il-mediċina tagħtijiela lit-tarbija. Għaliex? Għax l-om tfittex il-ġejt tat-tarbija. Allura l-qadi veru xi fisser? Il-qadi veru jfisser li jien nfittex l-ikbar ġejt tal-persuni l-oħra. Li jien naħsillek wiċċek biex tkun aħjar minni kemm diffiċli. Illi jien nixtieqlek kull ġejt, kemm xi ħaġa diffiċli. Kif xtaqilna Ġesu, tant xtaqilna dan il-ġejt li saħansitra miet biex jurina kemm kbira l-imħabba tiegħu għalina. M'hemmx imħabba ikbar minn dejn, m'hemmx qadej ikbar minn dan, mhux biss li Ġesu jinżel quddiem id-dixxiepli u jaħslilhom riġlejhom u li kien li mgħallem u l-mulej, le. Imma saħansitra jmut għad-dixxiepli, imut għalina kif dik l-om lesta li tmut għat-tarbija tagħha, lesta li twarrab l-egoizmu tagħha biex tfittex il-ġid veru tal-persuna li tħobb.
U allura fir-relazzjonijiet ta' bejnietna, jekk aħna rridu nkunu verament għaddejja kif jixtieq Ġesu, irridu nfittxu ħaġa waħda. Ħaġa sabiħa li tagħmilna liberi, li tagħtina ħafna paċi, ħafna ferħ, akkost ta' tbatija, akkost kif qal Ġesu lil Ġakbu u l-Ġwanni li nixorbu l-kalċi, akkost li nitamdu. Hekk għal titti tagħmmed bil-mamudija li bija se nitammet jien, tixrob il-kalċi li se nixrob jien. Jiġifieri tagħmel ir-rida t'Alla, titammet ifisser tereq, ifisser kważi twarrab lilek innifsek, tmut. Kif nagħmluh dan biex inkunu għaddejja awtentiċi? Jien dan nagħmlu, jien Don Anton, jien l-Isqof, intom kull wieħed u kull waħda minnkom, is-saċerdoti, l-arċipriet, l-abbatini, kollha kemm aħna, dan nagħmluh jekk fir-relazzjonijiet tagħna inkunu nixtiequ, jien inkun nixtieq li fejk jikber Ġesu. Inti raġuna bħal Ġesu. Inti ssejr kull ma jmur tixbaħ lil Ġesu. Dan hu l-ikbar l-ogħla qadi u servizz li jien nista' nagħmel, li persuna tista' tagħmel lill-oħra. Ifisser li jien irridek fid-dinjità ta' iben ta' Alla, irridek importanti, irridek kbir, bħalli kieku qudiemi hemm Ġesu. Kemm hi xi ħaġa sabiħa meta nippruvaw inwettqu dan. Ma jiġinix spontanju, għax spontanju x'jiġini issa mmur id-dar u spontanju jiġini li tgħaddi tiegħi, aw kif ngħid jien, aw nikmanda jien, kemm il-darba toħroġ minn il-sinna, aw għandi raġun jien, mhux kif tgħid int. Il-parroċċa l-iskop tagħha mhux xajr li tkun din il-qaddejja u edukatriċi tal-qadi fil-komunità, fil-raħal, fil-belt. Dan hu x-xogħol tal-parroċċa li tkun laboratorju ta' qadi. L-arċipriet, is-saċerdoti jaqdu lill-lajċi, il-lajċi jaqdu lis-saċerdoti u lil xulxejn. Wieħed jaqdi lill-ieħor u dejjem ifittex il-ġejt veru tal-ieħor jekk jista' jkun mingħajr ma nfittxu l-interessi personali, xi ħaġa diffiċli għax jidħol id-dnub oriġinali. U dan hu li għamlet Sant'Ursula li qegħdin infakru llum niċċelebraw illum. Kienet tant tħobb lil Ġesu u lil bnedmin illi telqet minn pajjiżha ħafna snin ilu fl-ewwel sekli tal-Knisja, telqet minn pajjiżha biex tħabbar ix-xandar lil Ġesu għax kienet temmen li l-bniedem li jkun jaf lil Ġesu ikun iktar bniedem, isir iktar bniedem, ikun iktar kuntent fil-ħajja tiegħu. U tant kienet lesta li tagħmel dan li saħansitra ġarbet il-martirju flimkien ma' ħafna oħrajn. Santa Marija, il-qaddejja tal-Mulej, hawnhi l-qaddejja tal-Mulej, Sant'Ursula li qegħdin infakru llum, jipproteġu, jgħinu, jinkoraġġixxu lil din il-parroċċa għażiża tal-katedral, l-ewwel fost il-membri Kristjani tad-Djoċesi ta' Għawdex, jgħinu lil din il-parroċċa biex tikber f'dan l-ispirtu ta' qadi u flaqa iktar intima u vera mal-persuna ta' Ġesu.